Easter. Happy Easter. Happy Easter. Happy Easter. Me, oh my, there's a lot to buy. There is shopping I must do. Happy Easter to you. Here's a hat that you must take home. Happy Easter. Happy Easter. Kajx proset x-display għandek kawek tal-figolli. X-it fisser figolla għalik? Figolla li għaja xaħġa li ta' kull sena t-tissi. Jordun duqwa. Ija ħelu tipiku tradizjonali Malti, ovvjament niċċelebraw li t-irgbi. U ovvjament ija xaħġa li kull ħattu ħob. Ija mamula prodotti ġenwini, namlu il-bejs taħħa ta' ġina ħelwa. Umbat issir taħlita bil-lews spu. Umbat nerġgħu nattuha baġina ħelwa, wans li aħna nsajruha, umbat niddekorawha bil-ċokkolata u ntuha l-icing biex insabħuha. Naf li inti fit biex tagħżel il-prodotti naturali kemm jista' jkun. Bħala ingredienti x'tuża għall-mili? Illum il-ġurnata li hija importanti tixtri kwalità. Ovvijament, fl-axħar mill-axħar il-prodott għans li inti ħadduqu ħadindum l-kwalità fejn qiegħda. Allura importanti li nixxu prodott tajjeb ta' kwalità u ma nixxux prodotti li huma inqas inferjuri biex nifrankaw il-flus. Naħseb inti qed tirreferi għall-substitute. Eżattament, eżatt. Li jużaw ħafna anki ħafna djar jużaw is-substitute għax meta tmur tixtri is-substitute tal-lews huwa naħseb inqas minn nofs il-prezz. Eżatt, imma da fl-axħar mill-axħar l-ammonti li tagħmel id-dar mhumiex ammonti kbar, jiġifieri might as well li tixtri lows ta' kwalità mill-ewwel. X'ċvicetta tuża inti? Mela, bħala kif għedtilkom, bħala bażi nużaw sweet pastry, ħaġina ħelwa. Ovvjament once li ssir meta tagħmel it-taħlita, importanti li nżarħuha fil-friġġ, inħalluha good 2 hours jew kellha nħalluha f'sinar biex imbagħad aħna l-ħaġina once li tinfetaħ. Nieduha tinfetaħ dejjem iktar iċċamplata, tifhimni? Naqtgħu bil-forom, nagħmlu t-taħlita tal-lews, u l-lews bajt vanella bordu daqsxejn xorta tal-larinċu tal-lumi, nagħmlu t-taħlita, nagħmluha fuq l-aġina l-ħelwa, tkun imqatta bil-forma, nagħmlu nerġgħu l-forma fuqha u nalquha u nsajruha fil-forn. Ċirka dejjem tieħu 20 minutes. Għal 180 grad. Naf li tuża riċetta li tan-nanna tiegħek. Iva, iva, dika importanti nibqgħu nżommu l-taċċ tan-nannit, dika palma jgħidu tan-nanna dejjem kun tajjeb ittifhimni, allura dejjem nibqgħu nżommu r-riċetta tal-familja, qed tifhem. Madwar id-dinja light huwa assoċjat mal-bajt ta' light, mamulin miċ-ċikkulata. Imma kull pajjiż għandu ħellu tradizzjonali għal dawn iż-żminijiet. Pereżempju fir-Renju Unit jagħmlu l-galettini ta' light li huma galettini sempliċi bil-frott nixef u jagħmlu wkoll cake aktar elaborat magħruf bħala simnel cake. Dan huwa tip ta' light fruit cake. U fil-wiċ jipoġġu 11 ballun tal-pasta rjali li jirrappreżentaw lill-apostli mingħajr Ġuda. Fl-Italja għandhom il-ħobża ħelwa bil-bajt ikkulurit magħrufa bħala pupa con uova. Imma skont ir-reġjun issib varjetà ta' ħelu ieħor ġol-Italja bħal pereżempju l-ħobż ħelu minn Venezja. Mimli bil-lews u ċikkulata u l-ħobż Toskan bil-anizetta u l-vin santo. Il-kejk bil-forma tan-naġa oriġina fir-reġjun ta' Alsace ġo Franza, waqt li fil-Ġermanja għandhom id-drawa li jagħmlu ħobża forma tan-naġa, imma llum se nifukaw fuq l-ispeċjalità Maltija tal-figolli. Temmen li b'likel tagħna, likel tradizzjonali Malti, iżommu wirtar tagħna ħajja. Jien naħseb huwa importanti li żomm dat-tip ta' likel Malti dejjem
fil-ħajja tiegħu inkella jekk aħna nitilfu l-kunċett il-mħabba tal-ikel Malti nkun tlifna ħafna affarijiet. U issa li għaw fostna ħafna barranin joqogħdu magħna jifittxuh dan it-tip, pereżempju l-figolli jifittxuhom. Jifittxuhom żgur jifittxuhom le. Hum affarijiet li aħna meta mmorru f'pajjiżhom jifittxu l-ikel tagħhom. Palmuma jiġu f'pajjiżna jifittxu l-ikel tagħna. Allura dejjem importanti li l-ngħatu li rappreżentaw dejjem hopefully jintogħġa fuq. Jiena naf naf familji li jgħixu Malta jixtru jew jagħmlu l-figolli u jibbatuhom barra minn Malta li l-ħbieb u rabhom. Tista' tgħidli dawn jistgħu jinżammu fil-friża, jibqgħu tajbin. Jiena minn naħa tiegħi ma tantx ħajdhom ħafna fil-friża. X'għandna nikluhom malaj, għax ovvjament inħobbuhom. Biss iva għawmin jgħamilek. Jiena departiet tiegħi dejjem l-aħjar li jixtraw friski u jittieklu mill-ewwel, tifhimni. Ma għawmin iva biex jinżammu għat-tul biex jesportawhom barra minn Malta jifriżhom xi ftit ieħor. Imma naħseb dejjem iwasslu għal good 2 weeks. Naħseb jiena jibqgħu tajbin 3 weeks, tifhimni. Għal dawk li qegħdin jisegwu dieta speċjalizzata, pereżempju dieta bla glutina, dawk li huma forsi qed jibatu miġi kondizzjoni ta' diabetics. Naf li qed tuża wkoll, pereżempju tqiq bla glutina u x'hekk. Eżattament, ikolna on request min ikun forsi l-gluten free u nkun nistgħu naħdmu figolli speċifiċi għalihom. Ikunu minnar gluten. Jiġifieri gluten free, dawn is-sanajti r-raċetta tradizjonali sodu. Dawn huma normali. Imma dejjem lactose free jkunu għax ma fihomx prodotti ta' ħalib. Ikun fihom ftit żgħira, ma ovvjament dak li jkun meta jkun xi ħadd jafżana minn qabel inkunu nistgħu naħdmu r-raċetta għalihom. U għal dawk li jixtiequ jnaqsu mill-piż, ovvjament ma tixtiequ biċċa żgħira biss jekk żadduha, imma tuża l-istivja wkoll. Eżattament, iva, jkollna wkoll. Iġifi veru għamilt ħafna esperiment. L-lum il-ġurnata bla ma trid tikkejterja għal dat tip ta' requirements, qed tifhimni. Sinjuri sankellmu l-arċipriet tal-Birgu, il-kanonku arċipriet Dunkarn Busuttil, x'inhuma l-figolli għalih? Il-figolli? L-irxoxt, għax hawnhekk hawn tradizzjoni illi l-ewwel ta' wieħed mill-isbaħ vari li hawn tal-irxoxt maħdum minn bsajla. Liema li joħroġ l-irxoxt, it-tfal kollha tal-figolli jkunu fejn l-irxoxt. U hemmhekk inbirkilhom il-figolli, s'intendi nkun libes il-biskorali, ġifieri bil-mozzetta, bil-berettin, għax hekk hi it-tradizzjoni. Iċfisser ferħu. Il-figolla tfisser ferħ, l-irxoxt. Għal Vittorio Zani u għalina l-Maltin kollha, l-irxoxt tfisser ferħ. U bħalissa għandna bżonn naqra ferħ. Minn dak kollu li għaddin ġvera. Ekku, tħobbhom il-figolli? Min ma jħobbhomx. Kull ma ħelu kollox tajjeb ta' għalkemm xi kultant trid toqgħod attent mill-pis u mis-saħħa. Kellna traduzzjoni aħna ma inqatet u kienet sabiħ ħafna. Mela, figolli billi jisomx illum, għaliex illum tmur u tixtru da qabel figolla waħda kull familja, qed ifhem għax konna kulħadd kien limitat mill-flus, alright. U minn figolla waħda kulħadd irid jieħu biċċa. Saħna konna familja ta' sitta, ommi u missieru mbagħad da, għakon naqra figolla konna da. Però kien hawn raġel hawnhekk kien il-pjazza, kien ikun bil-karettu, u kellu ċippi dadu ngħidulu bin-numru fuqu. Kont ittiħsolt, orrej, tażen numru u jekk jiġi ċippi dadu meta jdawru jiġi fuq in-numru tiegħek kont tieħu tirbaħ il-figolla. Issa il-figolla dak iż-żmien kienet żgħira, sabiħa immens kienet kellha il-foil tal-fidda bil-kulurejti kienet, kienet bil-ġelu. Kienet mara bl-istampa tal-mara, imma jekk tkun irbaħ il-figolla, mhux se ngħidlek terbaħha kull sena, imma rbaħt isek il-lotterija, tiġrik tfal jiġru warajk biex tmur għand ommi li għax erbaħ il-figolla. U però kellna traduzzjoni u għadha sissa li meta jkun hawn l-irxoxt
fil-porċissjoni, kuħat joħroċ il-figol, lakin imur ħdej il-gazin tal-bandemmek fej jieqaf li xsox mil-ġirja u l-arċipriet ta' dak iż-żmien dejjem ibirek daw il-figol li għatfal xkonna il-figol l-ambirka. Here comes Peter Cottontail, hopping down the bunny trail, hippity hopping, Easter's on its way. Bringing every girl and boy baskets full of Easter joy, things to make your Easter bright and gay. Għal ħadd nixtieq lek tittajjeb, f'daw żminijiet ferm diffiċli, flimkien jekk noqogħdu bl-aqal nistgħu nelbu dil-pandemija biex kemm jista' jkun nies bħali u li huma fl-istess industrija nkunu nistgħu nerġgħu niftħu l-bibien tagħna għal-nies u ovvjament nerġgħu nkunu niġu għall-ħajja normali. Happy Easter Day. Signori, grazzi li kontu magħna illum fej segwejna it-tradizzjoni tagħna tal-figolli tal-għajt. Nispera li ħadtu gost tintaqgħu ma' Karl u tisimgħu dwar x'naħsbu fuq il-figolli. Insemmilkom narakom għada fl-istess ħin. Oh, here comes Peter Cottontail, hopping down the bunny trail. Hippity, hoppity, happy Easter Day. Hippity, hoppity, happy Easter Day.